qabelkom ħallinnikom. Inselmilkom bibtana li tajba dan huwa xuta ninselmu l-babies. Il-babies vera li qed innaqsu da. Imma fkieren qed inżidu qed inweldu bir-ramax kew. Fejn ġew twildu issa. Jew qabel kollox ikun konxetti interessanti ibatu lilna hawnhekk. Anka xi ritratta fekruna ħirġa nafkum. Ir-ramla l-ħamra san nerġgħu weldu. Ma dawk jiġu għawċin. Mela għandi fkieren ikollhom l-ID card x'affarijiet daw. Tizzi tal-ID card mhux żejda minn inventati tal-ID card. Di mhux issa raġiet. Jien anke f'żmien l-antika kienet, maybe fil-Medjuevu, f'żmien l-Eġizzjani, ma nemmena kienet tkun żgħira u tal-plastik, kienet tkun xi ġebla jew. Le, dokument kien ikollhom żmien il-piramidi. Ivi ma l-biċċa ta' xogħol kienet jekk tidħol x'imkien kienu jkun hemm xi ħadd jitolbok l-ID card, biex probabbli kien ikun kbir b'xi rasta qattuż il-lek ID card please, u titorijielu, ma hemm bżonn sigurtà, tifhem? Malix, forsi dak imdejja jasaf dak il-pajis jixtieq fil-pajis tiegħek. Tali nifsi, u anke timmarka punti differenti minn ħajtek, meta taqla 14, meta taqla 18, meta tisir anzjan, għandek ħajtek differenti dejjem. Ma taf kemm ħanibqgħu nirtarfu bil-plastik sul imbarazz kollu. Aj, ma jaħasra. L-ID card tik ċertu privileġġi. Le vera, tal-active aging eżempju rrid ikollok l-ID card għalija biex tapplika. Kemm minna ma mmorru toqgħod tgħid. Ħammur jien illum ta' fejn. Le, fis-sawt, mor. Fejn. Il-melliħa. She tied you to a pigeon, hallelujah, hallelujah, and every breath we drew was hallelujah. Ser, kif morna? Insomma, Jena smajt li inti kont tal-jem. il-mużika studjat għalija minn dejjem kelli kor, 52 sanilu bdejt kor. U bħala allievi. La, essa miex intajjel. Miex intajjel. Konna naħdmu fl-imkien ix-xandir. Mela 40 sena u 3 part-time. Issa spiċċajt kanta. Wara 60 sena li waqaft. Najdlek xinlek naqra leħlek minn dak iż-żmien. Dallu, qatt ma kantajt iżjed dak iż-żmien. Kif qed tħossok li issa qed kanta? Min jiena tgħid kemm ħadd pjaċir li dawna dan iċ-ċans. Prosit ta' dak illi qegħdin tagħmlu u inħajru ħafna iktar anzjani ma jibqgħux id-dar waħedhom għaw x'tagħmel, għaw fejn tmur, għaw fejn tieħu pjaċir u fejn tista' titgħallem għax grazzi għal nies bħal Ġon tista' tibqa' titgħallem għal dejjem. Is-serjetà tellajt nil-melli, ma tafx li jiena dawn naħadi bis-serja. Darba jmissek x'affarijiet daw. U issa nitkellmu sinjuri dwar id-dinja tal-films. Ġej iċ-ċok! Kemm nimmissjaħ meta ma jiġix jiena. Mhux daqsina ħafna inqas minnek imma. Alfred. Xata il-ħanżejla Sander! Mhux tarani! Sorry, x'qed tagħmel? Qed nisfen il-lambada Sander, mhux qed tarani qed naħseb x'ħan nikteb għall-film li jmiss tiegħi. Sorry, naħseb hija brainstorm. Dikki, brainstorming. Alright, le jasib dak jien naf qed ma' ħaġa oħra. Qed naħseb il-ħanżejla Sander. So, x'inhu l-proċess artistiku li tgħaddi minnu meta tiġi biex toħroġ film? Inġib lager u noqgħod naħseb. Sewa. U mbagħad nikteb. U xi ħsibtu u xi ktibt issa? Isma' dil-idea Sander. Ħanagħmel idea fuq vapur illi jkun mimli nies u dan jera. Bħat Titanic. Il-Titanic għamandek, Sander. Sorry. Inti taħseb illi direttur kbir bħali taf min jien. Jien Alfred iċ-ċok ta' u taf għalfej iċ-ċok. Għax iċ-ċok ġibs. Ħan ikkopja l-baħna bħal dak l-attur x'ismu għaw li għamel ta' Titanic. Leonardo DiCaprio. Dak il-ignorant. Anzi, nara vera tajt. Ignorant ta' vera, Sander, u kien hemm dik miegħu tal-azzaw, x'isema. Kate Winslet. Wissa bi kapaċi għal xejn. Għas ma ħadensew fil-film Sander. Alright, okay. U insomma, dal-istorja x'inhi tiegħek? Mela din l-istorja bbażata fuq dal-vapur li nkara minn pajjiż ieħor biex jaqsam bej gżira oħra Malti.
mux ħanajda, ma nistax najda. Biex jaqsan bej gżira wara. Sewa, huwa horror movie huwa Kulħadd ikun imwerwer jaqsam minn fuq u għaxaqqas ikun jafu jekk they will make it, Sander. Jaw għandu isor rampa bil-karozzi. Ejja, u tibqa' dduru dawwar fuq u għandu il-kru tiegħu joffendu kemm għandek saddawkom. Isa storja vera, isni ġas majta. Based. Imma ma nix noqgħod nuri li vera. Biex inkonċerta ġvi tal-vapura li sta jkun mill-Greċja jkunu ġabu. Mill-Greċja. Naħseb naf li muta. MV Niklaus. Emma, ekħajndu naw. Taħseb, Sander. Muġek mill-ewel. Mela issa nbeddillu l-isem tal-vapura għedem ma jisberk imma ħadd kulħadd ħajmut. Kulħadd ħajmut, Sander. Imma għandi ta' idea l-isem imma ngħidlek illi laqqas jiddistribu li tal-KRS. Għalix, ma x'kosa semmi? MV il ċaw, zgur musa Taħseb, Sander. ċert. Niltawa darba jmiss, tajjeb? ħanibqa' naħseb. ċaw, niltawa għada, ħna xu, terbaj.